Fu dunque il primo motivo che intimorita la menzionata Rosa Maria. Kien għalhekk li l-imsemmija Rosa Maria Muxi imbeżża mit-teddid tal-kjeriku huwa stess li ra titkellem ma' kavallier fil-kumpanija ta' ommu. Ma marritx lura fid-dar propja tagħha. Iżda marret fid-dar tal-ħabiba u konfidanti tagħha Anna Orlan. Din il-kidba li nsibu fl-arkivji tal-Librerija tal-Belt twaslilna ġrajja ta' mħabba, mibeda, ġlied u għejra, li waslet li żewġ potenzi kbar tal-pajjiż, jiġifieri il-Gran Mastru u l-Inkwiżitur, fi sfida għal xulxin. U dan kollu minħabba tfajla, ċerta Marija Muxi. Il-ġrajja bdiet meta l-kavallier Francesco Cutelli jiltaqa' ma' tfajla Maltija, Marija Muxi. Għalkemm kien ikbar minnha, hi mill-ewwel inġibdet lejh. Ma, irrid li tagħmilli pjaċir u mmorru għand il-ħajjat u tagħmilli libsa ġdida. Għax ma, iltqajt ma' kavalliere, vera ġentiluomo, Francesco Cutelli. U b'daqshekk? U jrid li mmorru ġurnata l-imdina bil-karozzella. Ma, kieku taf kemm hu ġentili. Kavallierat? Imma dax ta' fuq. L-ewwel tajjeb skur, jiġi minn isqof u sqalli ta' familja tajba. U ma, talabni biex nibdew niltaqgħu. La tat-tajjeb ma niddejjaq xejn kieku. Skemm tiftaħar Lukrezja x'għandha tifla ħabiba ma' kavallier. Imma binti da bis-serjetà jrid jibda jiltaqa' miegħek. Ma, kieku taf kemm hu ġentili. Ara xtani. Ma niddejjaqx. Skemm hawn ġentil don neħbek ma' xi kavallier u ġejjin minn familja tajba wkoll. Issa da binti neħdu kant il-ħajjata u nagħmlu libsa ġdida. Ħatidher sabiħa qudiemu. X'għad li jismu? Ejwa, Francesco Cutelli. Hawn tajjeb ngħidu min kien dan il-kavallier Francesco Cutelli. Kien bniedem li jħobb joqgħod għalih waħdu, miġbur fit-talb, fil-qadi ta' dmirijietu u fir-responsabiltajiet li għandu. Francesco Cutelli professa kavallier f'Jannar tal-1669, meta kellu 18-il sena, li ileta normali biex wieħed iħaddan il-professjoni. Illum m'għadux żagħżugħ. Il-familja tiegħu hi waħda mill-aktar stmata u rispettata kif ukoll sinjura fil-belt ta' Catania. Tiju huwa l-isqof Benedetto, magħruf sewwa f'Palermo. Għandu rbit fil-fond mal-ogħla membri tan-nobiltà Kalabrese. Francesco, il-kavallier Cutelli, u l-werriet uniku ta' tiju il-Konti. Giuseppe, iben il-Konti Don Mauro, iddiżappunta bil-kbir lil missieru. Għamel straġi minn nisa li jaħdmu fis-servitu tal-familja. Seraq it-teżori mill-palazz biex iħallas l-użura li kien spiċċa vittma tagħha minħabba l-vizzju tal-lob. Imma l-aktar ħaġa li weġġet lil missieru kienet meta dan tħabbeb ma' Don Giacomo Sanmagnati li hu meqjus bħala għadu prim tal-familja Cutelli. Hawn il-Konti Don Mauro ma felaħx aktar. Dlonk keċċa l-barra lill-libnu u projbixxih milli jersa aktar lejn il-palazz. Imma fuq kollox fatmu minn kull xorta ta' wirt. U hekk Francesco Cutelli spiċċa senjur. Ma, x'inhu jiġri għajt? Għadni kif rajt l-oħti Marija ma' kavallier fuq karozzella. Jiena ma stajtx inwaqqafhom jew niġri warajhom. X'inhu jiġri għajt? Intaf b'xi ħaġa? Kemm jien kuntenta Fabrizio, dak il-kavallier Francesco Cutelli, nobli u tat-tajjeb u ħagrazzja moħħtok. Ma dak ma jistax ikollu relazzjoni moħħti għax dik tmur kontra l-liġi tal-ordni. Il-liġi tal-kasti tal-ju stess ħaġurament fuqha. Mbagħad inti ġi tgħidli kemm int kuntenta. Ma, da tnub. U kemm ħaġġibhom bi kbar, daqs kemm hawn nisa nobli ħbib ma' xi kavallier. Anzi, gburin li qed nitħaltu man-nobli tal-Ewropa. Imma lija dan diżunur. U diżunur kbir ukoll. Francesco, dan l-aħħar qed narak isek tbiddilt. Għax Altezza, għandi għalfejn inkun kuntent. Tista' tafda miegħi, illa nafu l xulxin sew. Indejjem ġibt rispett lejha u jien dejjem lejk. Għajdli, x'qed jiġri? Naċċetta li qed nikser waħda mir-regoli tal-ordni tagħna u l-ġurament li ħadd. Smajt xi ħaġa, għajdli. Din it-tfajla saħritni. Mill-familja ta' Muxi. Missiera benestanti qogħdu ġudar kbira għall-belt u għandhom dar oħra fil-kampanja. Jien min-naħa tiegħi sirt inħobba b'imħabba ta' Eden. Ma nistax nagħmel mod ieħor. Alla-ħar se kolli nieħu deċiżjonijiet qiebsa li ma nixtieqx. Francesco, aħna bnedmin il-koll. Jiena raġel bħall-oħrajn u nifhem. Biss oqgħod attent għax qaluli li tista' tiġi fl-inkwiet. Xi trid tajt biha Altezza? Għalissa daqshekk. Biżejjed ħabib. Eċċellenza, jiena ġejt hawnhekk illum għandek għax ma fadallix triq oħra.
Fuq kollox inti tafni sew, aktar minn kulħadd. Intkom 5 tuliet u xek. Ekku, Eċċellenza. Hemm jiena, hija Arkangelo li huwa Patri Cappuccin ġewwa Katania, u mbagħad hemm il-bniet. Oħti Marija u t-tnejn l-oħra li kif taf kienu daħlu sorijiet. X'għandek bżonn, xi trid? Eċċellenza, kif taf jiena ma ħadx is-sagrament tas-saċerdozju. U għalkemm kont mistenni li ninaqat ma' xi ordni reliġjuż dwar dan, għaddi ma ħadx deċiżjoni. Biss, għalija l-ħwejjeġ sagri huma ta' importanza kbira. U meta nara l-ħażen nifferoċja. Għalkemm nipprova nżomm il-kalma. Dwar dan inkwetat, Eċċellenza. Dwar oħti żgħira Marija. X'ċara? Marija oħti diversi drabi kellha proposti ta' żwieġ, illi dejjem irrifjutat. Anka meta kienu ġejjin minn familji għolja bħal pereżempju fil-każ ta' Ġilor Muqasa, kaptan fid-dejma. U missierek sar minnu? Missieri moħħu biss fil-kaċċa. Iktar issibu mal-klieb fil-kampanja milli mal-familja tiegħu ġewwa daru. Ejdili. Għax oħti Marija qabdet relazzjoni mal-kavallier Francesco Cutelli u jien dan ma nistax naċċettaħ. U issa qed nibża minn innifsi. Se nkellmek bħala missieri. Oqgħod attent. Naf li dan imur kontra r-regoli tal-kastità tal-ordni, imma jien ma nista' nagħmel xejn. Għalkemm issa nieħu parir u nara x'jista' jsir. Imma fejn jidħlu affarijiet tal-ordni jien ma nistax nindaħal wisq aktar fejn jidħlu drittijiet tal-Gran Mastru Perellos. Fuq kollox, il-Gran Mastru jaf x'inhu għaddej dwar Cutelli? Ftakar illi Gran Mastru dejjem għajnejna fuq xulxin għal dak li qed nagħmlu. Il-pika minn dejjem hemm kienet u hemm se tibqa'. Biss nara x'nista' nagħmel biex ngħinek iva. Imma rrid noqgħod attent. U int aktar. Laftemna li se nintaqgħu fil-Knisja hemm irid ikun mhux hekk? Ma qalli li dan l-aħħar qiegħed b'sebgħinejn minħabba ħija Fabrizio. Fuq kollox, fra Francesco lili jrid ikellem, u ġejt miegħi. Francesco, karo, il-mama ilha biex tiltaqa' miegħek? Pjaċere. Servo su. Pjaċere. Abbatkom fil-fatt. U l-Fabrizio jataw għal xejn. Aħna qegħdin hawn għax fra Arkangelo bat li l-flus ma' fra Cutelli. Tal-beħ ta' dak l-iskjaf dak kollox. Mhux veru, diskuża biex tiltaqgħu ma' da. U led il-verità ngħidlek. Imma fuq kollox inti x'tintaħal? U nsikket il-sinek jaxebba mħassra u mjasra mix-xitan li possedilek ruħek u ġismek u li issa qed jinqeda bil-sinek biex jitħaddet. Ma ta' xikli muħajt. M'intix tara li titlef ir-raġuni. Sa kien id-diskors biċċa. Fimt? Neħħi dik l-arma. Għax min jagħti bis-sejf imut. Bżax, għad nerġgħu niltaqgħu jiena u int. Għad nerġgħu niltaqgħu. Sinjura, dawn huma l-flus li batlek ibnek. Fra Arkangelo. Grazzi. Marija, issa x'għandna nagħmlu? Issa nieħu ħsiebkom jien. Mustew li tmorru d-dara xi Fabrizio min jaf x'jagħmel. Naħodkom għand ħabiba tiegħi, Anna Orlan. Jien ċert li taċċettakom. Anna għandha dar komda u mdaqsa u nafa bħala mara tajba. ċert li ser tilqakom Anna. Mulej Alla, aħfirli għax ma kontx naf x'in nagħmel. Il-ħażen wassalni biex kont sa nagħmel delitt u nxerret id-dem. Nirringrazzjak li waqqafni milli nagħmel delitt daqshekk infami. Issa ninsab aktar kalm u ninsab kwiet. U qed nara kollox aktar ċar. Issa natissuat li l-nifsi bħala turija ta' mdima. Aħfirli mulej. Aħfirli. Għalkemm Teresa u Marija qegħdin għand Anna Orlan, xorta nibża li Fabrizio mhux se joqgħod bi kwietu u jaqla l-inkwiet. Naf li diġà marant l-inkwiżitur biex jidħol fil-biċċa.
Jekk se jidħol l-inkwiżitur ħalli fidi, se nibgħat uffiċjal u nagħtih l-ordni li lil din Anna Orlan jordnala li ma tiftaħx il-bib il-ħadd li flilek u dan taħt pina ta' 200 skut. Ara x'għandhom bżonn Teresa, Marija u Anna Orlan u għaqduhom f'kull ma tistgħu. Biss għalissa jeqgħu hemm. U hekk l-inkwiżitur Messerano jitgħallem li ma jindaħħalx f'affarijiet li għandu x'jaqsam l-ordni u hekk Fabrizio inkunu poġġejnih f'postu. M'għandikx tort Fabrizio Muxi, għax int bniedem korrett. Bis-sissa titlobni li ssir ġustizzja. Imma mhux ġustizzja tagħna, imma dik divina. U dan fuq oħtok u ommok. Kont ser nidneb jien minħabba fihom. Nwettaq l-attinfami li nieħu l-ġustizzja bidejja kontra 3 midinbin. U da kollu ġara minħabba l-Gran Mastru. Għax il-Gran Mastru ħalla lil kavallier Francesco Cutelli jagħmel li jrid. Il-Gran Mastru jaf kollox. Imma jien ma nistax inħalli l-affarijiet għaddejjin hekk isu xejn mhu xejn. Il-provi li ġibt naf bihom sewwa jiena. U naf li oħtok issa qiegħda għand Anna Orland. U bekk tista' tkompli tara lil Cutelli. Jien dan ma nistax naċċettaħ. Jiena kull ma qed nagħmel huwa nitlob il-ħaq tas-sema. Jiena nitlob ħafna. Nagħmel sagrifiċċji kbar, nagħti swat lejli nnifsi u nimmedita fit-tul sa ma nilħaq stat li fih nara l-anġli u nitħallat magħhom. Huma jkellmuni u jiena nkellimhom lura. U mill-ilsna tal-anġli smajt affarijiet dwar Oħti Marija illi jkexkxu. Tiħalli fidi. Issa nodna l-iżbirri taħt il-kman tiegħi biex imorru jiftħu bil-forza u jaħtfu lill-oħtok Marija Muxi u jġibu għaw fil-palazz tiegħi. U dak li ordna l-inkwiżitur sar, l-iżbirri fetħu l-bib ta' Anna Orlan, ħatfu lil Marija u ħaduha fil-palazz tal-inkwiżitur. L-om sabet fejn tmur, imma mhux id-dar. Dan imur kontra kull poter u dritt li għandek int Altezza. L-inkwiżitur qabad uħad dritt tal-liġi bidejh. Naf, l-inkwiżitur Messerano ilu jistenna biex juri s-seta tiegħu u issa wasal għal kundanna. Imma qed nara kif noqgħod attent għax hawn forsi l fuq minna it-tnejn. Imma jien intant kif se nibqa'? U lil Marija sa nħallija ma tax fejni? Qgħod attent kif titkellem għax qatt ma tista' taf min qed jissemma. Kull ma nista' ngħidlek huwa stenna. Għax Marija ma tistax teqpa' fil-palazz tal-inkwiżitur. Għax dak ifisser illi mara qed tgħix f'domiċilju tal-inkwiżitur. Għalkemm dik tista' tkun storja oħra interessanti għalija. Dan ifisser li l-każ tal-pika bejn il-Gran Mastru u l-Inkwiżitur ma wassal imkien. L-Inkwiżitur bat lil Marija għand Pietro Gristi, viċi kanċellier li kien jiġi minnu. Il-familja Muxi maqsuma, in-nisa waħda naħa u l-oħra naħa oħra. Imma tgħid Marija qatt reġgħet iltaqat mal-maħbub tagħha l-kavallier Francesco Cutelli? Xejn mhu ċar, ħlif li l-Gran Mastru u l-Inkwiżitur spiċċaw jiġġieldu dwar tfajla Maltija. U Fabrizio li qala dan l-inkwit kollu. X'sar minnu? Min jaf. U l-missier baqa' gallerija jikkaċċja? Biss kien hemm tmiem għal din il-ġrajja? Jgħidu li l-imħabba tirbaħ dejjem.